Ġiet inawgurata klinika privata ġdida tal-fertilità bl-isem ta' Hope li se toffri servizzi ta' prokreazzjoni assistiti lil klijenti Maltin u barranin. Dan l-investiment barrani huwa ta' madwar €1,000,000 mill-Klinika Hope u se jkompli isaħħaħ il-qasam tal-Life Sciences f'pajjiżna fejn il-Malta Enterprise qed tkompli tattira l-investiment. We're here to serve and we're here to contribute to the success of Malta all around the world. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li Malta diġà toffri servizzi tal-ogħla livell u s'issa twildu iżjed minn 430 tarbija permezz tal-IVF b'xejn fl-Isptar Mater Dei u hemm mal-40 mara oħra tqila bl-użu tal-istess servizzi. Biex issa anke wara l-aħħar emendi li għamilna l-liġi tal-IVF ġewwa pajjiżna, waqt li sa qabel konna mdorrin li l-pazjenti Maltin imorru jieħdu trattament barra, issa ġejna f'sitwazzjoni fejn klijenti minn barra qed jiġu jieħdu trattament anke ġo kliniċi privati ġewwa Malta. Dan jura tajjeb illi nkomplu naraw aktar trabi jitwildu, bħalissa għandna 40 tarbija illi waslet biex titwielet, għandna 40 tqala illi waslet biex twellet u allura il-proċess tal-IVF ikompli jagħmel dal-mirakli ta' ħajja ġodda. Id-Deputat Prim Ministru stqar li bħalissa qed jiġu iffinalizzati it-tenders neċessarji biex l-Isptar Mater Dei jakkwista it-teknoloġija neċessarja biex joffri s-servizz PGTM bla ħlas. Preżenti wkoll għal din l-inawgurazzjoni kien hemm il-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli. Fil-fatt matul din is-sena s'issa diġà rnexxielna nattraw ma' €80 miljun investiment f'dan is-settur li ivarja minn R&D, minn startups u kumpaniji oħra li jkompli jpoġġi lil pajjiżna bħala ċ-ċentru ta' eċċellenza li investituri barranin iħarsu lejh meta jkunu qegħdin jinvestu f'settur bħal huwa l-Life Sciences.